Mohammed Hamdan li bjanta 45 sena mwieled fis-Sirja inżamm arrestat wara li tressaq il-qorti quddiem il-Maġistrat Gabriella Vella b'rabta mal-ewwel omiċidju ta' din is-sena, dak ta' Jean Paul Busuttil fil-Bidnija. Dan l-omiċidju seħħ il-ħadd filgħodu hekk kif wara ħabta bejn mutur u karozza eskalat l-ġlieda bejn l-allegat aggressur u l-vittma. L-imputat li kien bil-mutur tat-tifel tiegħu li wkoll kien preżenti iżda ma kienx involut f'dan l-omiċidju, allegatament mar iġib arma tan-nar minn daru li tinsab viċin u spara lejn il-vittma. Il-prosekuzzjoni spjegat kif kien għal-ħabta tas-6:30 tal-biraħ filgħodu meta daħal rapport ta' ħabta fejn konsegwenza ta' dan inqal argument fil-preżenza tal-uffiċjal tal-leża. Ġie spjegat kif l-imputat telaq minn fuq il-post bil-mutur tat-tifel, ġie lura madwar 3 minuti wara u spara qatta tiri lejn Busuttil. Ftit wara wasal is-surġent li kien diġà assista f'dan il-każ. Fuq il-post huwa staqsal il-Hamdan jekk ġewx sparati x'tiri fejn qal li hu kien spara xi tiri. Din il-kawża komplet tinstema' fil-magħluq u l-ġurnalisti nħarġu l-barra mill-awla. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Gabriella Vella ma tatx raġuni wara din id-deċiżjoni. L-imputat qed jiffaċċja akkużi fost l-oħrajn li kaġuna l-mewt bil-ħsieb li joqtol jew li qiegħed il-ħajja tal-vittma f'periklu ċar. Wara l-eżami li sarlu l-imputat wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Jiġifieri li qatel lil Jean Paul Busuttil ta' 53 sena residenti l-Bidnija. Saret ukoll talba għal ordni ta' protezzjoni fil-konfront tal-qraba tal-vittma li kienu wkoll preżenti fl-awla. Il-qorti laqgħet din it-talba fil-konfront ta' qatt ta' persuni fosthom il-qraba ta' Busuttil. Il-Libjan ġie Malta fl-1994 ta' 15-il sena u żewweġ Maltija lura fl-2012. L-avukat difensur Mario Mifsud ma talabx għal ħelsien mill-arrest u bekk inżamm arrestat fil-faċilità korrettiva ta' Kordin.